Fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun irċieva numru sostanzjali tal-menti mingħand residenti tal-lokal. Net News tkellem ma' Antonello Kuxkiri, Minority Leader fisem il-Partit Nazzjonalista, li spjegalna kif fiż-żona tal-Ħamrun u l-madwar fl-aħħar xhur żdiedet sew il-preżenza ta' barranin jitlajjaw, uħud minnhom xurbana, tant li r-residenti kienu qed jibżgħu jgħaddu minn ċertu żoni. Bħala sitwazzjoni fil-Ħamrun ilha għaddejja din il-kwistjoni u kienet qed tinkwita ħafna nies. Ġifieri ġejna f'sitwazzjoni fejn pereżempju l-Pjazza San Pawli, il-Pjazza Ewlenija fil-Ħamrun, ċertu nies jiddejqu jgħaddu minnha minħabba l-abbużi u n-nies li jkun hemm. Fit-toroq l-istess sitwazzjoni fejn ġieli tara nies mitluqin mal-art jew fis-sakra fuq it-truntir tal-Knisja stess fejn kienet ikollok ammont konsiderevoli ta' nies li b'xi mod jew b'ieħor kienu jurtaw lil-diversi nies, ġifieri l-Kunsill irċiev ħafna ilmenti fuq din il-linja ħanajdu hekk. U kompla jgħid li l-Ħamruniżi kienu qed iħossu li l-Ħamrun m'għadux tagħhom u li ma jistgħux igawdu dak li għandha x'toffri l-lokalità tagħhom. Kuxkiri spjega kif kien għalhekk li l-Kunsill fassal u approva żewġ bylaws, waħda dwar il-konsum tal-alkoħol fil-pubbliku u oħra dwar tlajjar. L-ewwel liġi tipprojbixxi li persuna ġġor fuqha xorb alkoħoliku fil-pubbliku jekk mhux f'kontenitur issigillat. Stabbilimenti kummerċjali fil-Ħamrun huma marbuta li waħlu avviżi biex jinformaw lill-klijenti tagħhom dwar dan. It-tieni liġi tgħid li ħadd m'għandu jitlajja fit-toroq tal-Ħamrun bla raġuni ċara. Il-bajlo waħedha ma tagħmel xejn, però lill-awtoritajiet qed idduhom lodda biex ikunu jistgħu jieħdu l-passi. Ġifieri il-bajlo l-importanza tagħha hija li tiġi infurzata u l-infurzar irid isir mill-awtoritajiet. Kuxkiri qal li issa li l-Kunsill approva dawn il-liġijiet, l-awtoritajiet għandhom f'idejhom lodda neċessarja biex ikunu jistgħu jittieħdu passi sabiex jiġu mnaqsa l-abbużi fil-Ħamrun.